Il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa ingħaqad ma' 3471 NGO u 89 konfederazzjoni ta' trade unions biex iħeġġeġ lill kunsill dwar l-impjiegi, il-politika soċjali, saħħa u affarijiet tal-konsumatur biex jadotta pożizzjoni dwar il-proposta l-direttiva dwar il-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol għall-ġenituri u l-carers. Il-vuċi ta' Casa tingħaqad ukoll mal-vuċi ta' presidenti u viċi presidenti ta' 3 gruppi politiċi fil-Parlament Ewropew, shadow rapporteurs ta' 5 gruppi politiċi u presidenti u viċi presidenti ta' 3 intergruppi u koalizzjonijiet tal-Parlament Ewropew, flimkien mal-presidenti ta' 2 gruppi fil-Kumitat Ekonomiku u Soċjali Ewropew. L-MP David Casa li qed imexxi dan il-fajl importanti fisem il-Parlament Ewropew qal li fil-Parlament ilhom jaħdmu ħafna fuq din id-direttiva biex jiżguraw il-bilanċ ġust bejn il-ħtiġijiet tal-ġenituri u drittijiet ta' min ħaddem. David Casa qal li jinsabu konfidenti li fil-ġimgħat li ġejjin nistgħu nieħdu l-frott ta' dan ix-xogħol. Issa wasal iż-żmien għall-Istati membri biex jieħdu pożizzjoni u jadottaw il-pożizzjoni tagħhom dwar din id-direttiva li se twassal għal qabża kbira l qudiem fl-estensjoni ta' drittijiet għal ġenituri u l-carers, temm jgħid David Casa.